16 l-om weldu t-tieni tarbija tagħhom qabel l-età ta' 20 sena fl-2016. Dan ir-riżulta minn statistika pubblikata mill-Eurostat li uriet li r-rata ta' t-tqala Fost L-Adoloxxenti f'Malta baqgħet fost l-ogħla fl-Ewropa bin-numri żdiedu għall-ewwel darba fi kważi 10 snin. Fl-2016 kien hemm 149 twelid minn ommijiet li kienu għadhom adoloxxenti. Skont l-istatistika r-rata ta' t-tqala Fost L-Adoloxxenti meta mqabbla mat-total ta' twelid ta' Malta kienet id-9 l-ogħla rata fost il-pajjiżi kollha tal-Unjoni Ewropea. Is-soċjologa u t-terapista tal-familja Melissa Mifsud mill-Appoġġ fissritilna kif huma bosta l-fatturi li qed iwasslu għal dan il-fenomenu fosthom l-ambjent tad-dar u trobbija, l-immaturità, l-influenza mill-ħbieb u n-nuqqas ta' stima tagħhom infushom mill-adoloxxenti. Stqarret li l-fattur ta' kultura jista' jkun qed iwassal biex numru ta' adoloxxenti jerġgħu joħorġu tqal bit-tieni tarbija tagħhom. Għaldaqstant inniet il-ħtieġa għal aktar edukazzjoni sesswali. It takes two to tango, ġifieri anka fis-subien irridu ninvestu li jisma' hemm repercussions, hemm daw l-affarijiet li ħajġru wara. Ġifieri iktar edukazzjoni u iktar reaching out forsi taż-żgħażagħ. Minkejja li l-istatistika uriet li 3 mill-omijiet adoloxxenti kellhom bejn 10 snin u 14 sena meta weldu, l-iżżarità ta' tfajla adoloxxenti li jafu biha hija dik qrib ta' 12 sena. Mistoqsija dwar kemm taffettwa trobbija e kif ikun hawn min jistaqsi fejn ikunu l-ġenituri f'każijiet bħal dawn, is-soċjologa stqarret li ma taħsibx li l-familja tkun l-akbar kaġun. Ġifieri aħna pereżempju jkollna każijiet fejn il-ġenituri wara li jindunaw li t-tfal tagħhom huma pregnant ikunu għadhom żgħar, ikollhom xokk primarjament. Però wara li għaddi xokk ġieli ħafna minnhom ikunu vera supportive u mnalla jkunu huma. Ġifieri m'għadix bħal qabel pereżempju li tittaħbihom il daw it-tfal jew tittara kif ħa iżżewwiġhom jew tara kif ħa tatti kollox. Qisu l-ġurnata ħafna minnhom jibqgħu jieħdu s-support, jibqgħu jistudjaw. Fil-waqt li n-numri wrew żieda fin-numru ta' ommijiet adoloxxenti kienet innutata kif ir-rata ta' fertilità f'Malta naqset għar-raba l-inqas fl-Ewropa. Melissa Mifsud żiedet tfakkar li l-Appoġġ toffri għadd ta' servizzi bħala prevenzjoni u anke bħala għajnuna għal wara li tfajla tiskopri li jitqila.